li għanna il-lejla u għalli li propju fletata ta' 22 sena għacċetta l-sedina tal l-partijt nazjonalista biex kontesta l-elezzjoni ġenerali li jimis u minn l età zaħira li jim tġa' u minority leader ġawa il-lokalita ta' Santa Lucia. Li l Lawa net graċa ħafna li tal ta' l introduzzjoni sabiħa. Et nħos nifti under pressure da' uħdej li żar kandidat u forsi titlob xiftit jew responsabilità aktar minn ħadd x'vera. L-ewwel pala introduzzjoni żgħira um, jiena bażikament student universitarju bħalissa qed nistudja l-kors ta' liġi għati ir-raba' sena tiegħi ħanibda minn Ottubru. U nixtieq ukoll qabel ma nibda l-ftit ħsibijiet tiegħi nsellem lil dawk in-nies li forsi għar-raġuni ta' saħħa jew kalla għar-raġuni li ma setaw ikunu kunu għawnek maħna nir tal-qedin ikunu maħna b-mod vizuali. Il-politiċi. Nishtiq nibda daqxen dawn il-ftit xsibijiet taħna għawn il-lejla. Billi forsi nati ftit definizjoni kruda. fis fisser il-politika tal-qas b-mod personali. Meta nħares lejn il-politika, Il-politika jina dejjem rajta tal-inqas minn eta tenera meta kont bħala dak is-servizz li nista' naqdil il-komunità kull mod possibbli. U b'kull mod nistgħu ngħidu kemm tkun viċin tan-nies, kemm tgħin lil dak li kun tal-inqas fis-settur li qiegħed fih inti. Kif li nwasslu messaġġ onest. Forsi il-kollegi tagħna u sħabi l-kandidati l-ġodda kollha ħarġu tema partikolari. Tema illi inwasslu messaċ onest. U l-onestà titlob mux bis responsabilta' imma u kol kbar, gbar. Dmerijiet illi tkun onest mux għalix forsi issa din fl-oppozizjoni u għallura dak li kun jgħidlek immentijat fl-oppozizjoni mux hekk ħatejt. Pero l-onestà titlob fil-ħin ta' prova. U dan nistanejdu bi-provi anka minn gvernijiet nazjonalisti preċedenti li dejjem tawna eżempji ċara u teorija ħadmua b'mod mod prattiku. Ftitta xur ilu, meta et l-ewel diskors tijaj, konftit aġetat aktar mill eh, fil-Konsil ġenerali, et il-ħsibijiet tijaj fuq xiex sejkunu. U mal-ewel ġitni il l-linkiju mill-lum dan il ta' onesta u namlu differenza, nista' narom ma xafna, Alix, li huma integri ħafna, imorru ma' xulxin. U għalix imorru ma' xulxin? Imorru ma' xulxin għalix bħal ħattijħor li tkellem u e, bħali, e, ma ta' ħarreċ il-rizultat tal-konsilli lokali, ħareġ rizultat sabiħ, hux vera, rizultat li tajna d-distag bin-nofs, rizultat li zgur ma kienx ikun possibli blajnuna u s-sosten ta' ujħet kull wahda minnkom, ta' dan nir U forsi għalli xek bdejt jena, meta kon student, għalli xina student, għandit 22 sena, sana għu nekst testajdu li, jinti toffri għal politika? U jja mistoqsija automatika, pero t-wagġiba automatika tijaj, jja tal-inqas, jekk min għanna id determinazzjoni u l-esperienza, mill-spettru ta' sażuħ għandna l-enerġija. U żgur li jena ħankun qiegħed b'mod enerġetiku u b'determinazzjoni sħiħa n-wassal il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista bibbib issa fid-distret tiegħi. Però mhux biss nixtieq nerġa' niżra dik iż-żerrija li 25 sena ilu e, dak iż-żmien e, Partit Nazzjonalista żera l żgħażagħ sabiex jgħatu dinjeta lejn il-politika. l sfortunatament kif għalu dġa għonek il-politika l lum fost iż-żazah jaraw b-mod xettiku. U mantijom xtor, tal kif dġa għalu għonek il-politika til-fed dik il-dinjeta, dik il-ċerta responsabilta li ġor maħħa. U jena kun dik il-persuna tal-inqas sosni li kompli nerġan nibdanati dan l-element. نشتي ام كول نتكلم <applause> فتيت في الجزائر <تيت> اللي يتكلموا ديجا فوق الكاب ينعى عليا الكاب مثلا هارس لين الكاب هونيك نستا نجبرو في فتيت المنتي على كم نراخ في سبترو كبير تاع المنتي يا بيرسونا ديترميناتا ياك تبرمتو لفتيت نحب نوزا دوك الفرازيت مالتين اللي زكور ما يخليش حلوه الملها ام برياتي il-ħin il-kulħad biex jisma u kol jirrispondi il-kulħad. U dik nista naqduwa bħala politika onesta. L-ħar ftit zaħira jina għonek ma ta' għacċettajt li saqsin il-partit nazjonalista biex jinkun kandidata l-elezzjoni ġenerali. Kelli ftit storja differenti forsi minn sħabi għonek. U ta' għalix differenti. Differenti għalix għonek? jek permetti ma' Em, jina unnek ġej, eh, familja laburista unnek, sa' senten ilu jina eżerċitajt l ewwel dritt u eżerċitajt u koll ar raġuni li xsibt li verament titlop il-meritokrazija li kien edha eh, t u futajtu il-Partit Laburista. Pero illum il-ġurnata metta naraw il-fatwalita' tal-politika niskuza ruħi tal leżerċizzju kif il-fotti għaj. Iżda qabel u xejn kollox, zgur illi għal kemġej ġej minn familja laburista, u zgur illi ħatt it-talim xira, u zgur li forsi u koll kon ċiftit partiġjan dak izmin żmien u minn li sar nkun namel b'sosten kbir, b'impen kbir, in-wassal il-messagġ tal-Partit Nazzjonalista. U tibżawx għawnek, tkunu rappresentanti intom u koll. Għalix mux biss aħna politiċi, aħna l-kandidati, pero kull wieħed u waħda minnkom, għalix il-politika hija dak il-messaċ li intom tistaw twaslu f'kull raħal u f'kull bib u f'kull triq u f'kull pjazza. Għalix dik il-politika, il-politika tal-vicin in il nis U dik hija l-impenn li kull wieħed u waħda minna għanna namlu. Minna għonek nishtiqni r U grazzi ħafna tal-li forsi dawim t-komb naqraqtar mis-soltu. Ma ma staħiċ man komplix dan il-ftit xsibijiet billi njuhu ftit aktarħin. Grazzi ħafna. Grazzi <clears throat> ħafna, Liem.